Fil-jum li pajjiżna kiseb rebħa storika fil-kampjonati Ewropej tal-water polo kien inawgurat investiment ta' €1,000,000 fil-pixxina nazzjonali f'Tal-Qroq. Investiment li ra bosta bidliet fosthom dik li se twassal biex ikun hemm tnaqqis ta' madwar 30% tal-kontijiet tal-enerġija li jitilgħu mhux ħażin peress li l-pixxina trid tinżamm bl-ilma sħun. Dwar dan tkellem Dermot Galea li mexxa l-proġett f'isem Sport Malta. L-an primarju kien li naqsu l-carbon footprint, ovvjament, però wkoll li jkollna sistema aktar effiċjenti u finalment ikunu qed nifrankaw fuq il-running cost tal-istess kumpless. Dermot Galea semma wkoll li hemm proġetti oħra marbuta mal-pixxina, fosthom dak tar-riċiklar tal-ilma tax-showers u tranġar tar-reservwar biex l-ilma tax-xita ikun użat aħjar. Nofs l-ispiża ta' dak inawgurat il-ġimgħa inkisbet minn fondi Ewropej, filwaqt li l-proġett li sar fuq medda ta' sentejn kien maqsum f'4 fażijiet. Kenna il-heat pumps, solar collectors li kellu jintuża biex jisaħħan l-ilma ta' showers, kenna wkoll il-pool covers u fl-aħħar kenna sistema ta' ACs ġdida li bidlet dik l-antika. B'hekk il-pixxina nazzjonali li tħallit għal diversi snin fi stat ta' telqa qed terġa' tieħu l-ħajja li jixraqilha filwaqt li tintuża aħjar riżorsa skarsa bħall-ilma. Permezz ta' dan il-proġett saret ukoll ħidma fuq il-plant room fejn Galea spjega li anke ġiet indirizzata problema rikurrenti. Irranġajna il-boiler l-antik biex hekk jekk xi darba ikun hemm xi problema fil-heat pumps, immedjatament inkunu nistgħu naqilbu fuq is-sistema tal-boiler biex il-problemi li kien ikonna fil-passat fejn il-kritika li konna naqlaw bħala kumpless l-ilma qed ikun kiesa din tiġi evitata kompletament. Luciano Busuttilu Marku Tajjar f'isem Sport Malta tkellmu dwar kif il-flus li se jkunu frankati se jkunu investiti biex il-poplu Malti jingħata servizz ta' kwalità aħjar f'dak li għandu x'jaqsam ma' sport akwatiku. Is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus qal li sar dak kollu possibbli biex il-fondi għal dan il-proġett ma jintilfux, filwaqt li elenka diversi proġetti sportivi oħra li hemm imħejjija. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg fakkar fil-programm ta' fondi għas-snin 2014-2020 u kif minn dan hemm allokati €5 miljun direttament fil-qasam sportiv.